l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Għatfadal ħafna xi jsir u ma nħallux lil min jiżra l-apatija. Kien dan il-messaġġ li għadda d-deputat mexxej l-affarijiet tal-Partit Laburista l-Perit Daniel Mikallef fl-attività politika mtella f'Ħal Kirkop. Mikallef innota r-retorika negattiva tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista b'mod partikolari fejn tidħol il-politika ekonomika adottata mill-Partit Laburista. Id-deputat mexxej fakkar fl-importanza tas suċċess ekonomiku li nħasset minn kulħadd meta d-dinja ġiet affiċċjata mill-isfida tal-pandemija. Meta l-ekonomija mondjali spiċċat pazjent fuq il-magni u aħna peress li ma ngħixux fuq pjanet oħra konna milqutin bl-istess mod jekk mhux għar minħabba s-sitwazzjoni insolari tagħna, pajjiżna kien b'saħħtu biżżejjed biex Gvern Laburista jgħid il-ħaddiema tinkwetawx, ibqgħu id-dar, l-inkwiet ħallu ħalija, xogħolkom ser niggarantih jien sakemm is-sitwazzjoni ma titranġa. Hawn innota kif dan kollu ħalla lil pajjiżna fl-ewwa post biex ikun jista' jeleb l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna u llum l-ekonomija għadha qed tikber flok irreġistrati riċessjoni bħalma ġara f'każijiet oħra. L-istess japplika s-settur tat-turiżmu li dwaru Mikallef fakkar kif dan mhux talli reġa' fuq saqajh talli qabeż il-livelli reġistrati qabel il-pandemija. Id-deputat mexxej Laburista sostna kif minkejja s-suċċessi għatfadal ħafna xi jsir fil-waqt li wissa kontra l-intenzjoni ta' ħaddieħor l-istqar kif iridu jisiraw l-apatija fost l-elettorat. Għalhekk qal kif il-Partit Laburista għandu jibqa' ffukat fuq fejn irid jieħu lil dan il-pajjiż. Rigward l-elezzjonijiet Ewropej ta' Ġunju li ġej, Mikallef tenna kif dawn se jwasslu messaġġ ta' fejn irridu naraw l-Unjoni Ewropea tmur kif tkellem favur Unjoni li tkun waħda sensittiva l-ħtiġijiet tal-pajjiżi kollha u li tibqa' tħaddan il-prinċipju tal-paċi fost l-oħrajn. Mikallef ma naqasx milli jsellem il-ħidma tal-kunsilliera kollha madwar il-pajjiż għax-xogħol li jagħmlu li ddiskrivihom bħala l-aqwa msieħba li għandu l-Gvern ċentrali biex isaħħaħ il-komunitajiet. Għandna 3 xhur ta' ħidma intensiva qudiemna. Ejja ħankomplu mixin il-qoddim pon wieħed maqut flimkien sabiex inġibu l-aqwa riżultat possibbli għal dan il-moviment taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela. Nirringrazzjakom.